Għat-tieni sena konsekuttiva Net Television ikkonferma pożizzjoni tiegħu bħala l-aktar stazzjon privat segwit tant illi kompla jsaħħaħ l-udjenzi tiegħu. Dan kien konfermat mill-aħħar stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir għal frar u Marzu illi juri kif Net Television kompla jsaħħaħ in-numri tajbin li diġà kellu. L-Awtorità tax-Xandir tanalizza li ma huma l-aktar stazzjonijiet segwiti mill-udjenzi lokali u bħala total minn 15.7% f'Diċembru Net Television issa tela għal 18.7%. Fl-istess perjodu TVM naqqas 1.4%. Bħala medja fuq bażi ta' ġimgħa Net Television tela minn 16.2% għal 19.5%. Sinifikanti l-fatt li Net Television qabeż ukoll l-istazzjonijiet barranin bin-nies illi pparteċipaw fis-survey isemmu l-programmi Net Live u Opinjoni bħala programmi ferm aktar favoriti minn dawk imxandra fuq l-istazzjon Laburista. Fil-fatt wara Net News l-aktar popolari fuq Net Television jibqa' l-programm Net Live. Bħala aħbarijiet Net News issupera lis-Super One kważi f'kull ġurnata tal-ġimgħa. Jikkummenta dwar dan is-suċċess iċ-Chief Operations Officer ta' dan l-istazzjon Carl Guder. Huwa riżultat li huwa frott tal-ħafna xogħol li nagħmlu hawn ġew kuljum. Issa ilna numru ta' snin bl-istrateġija li kemm jista' jkun nibqgħu nsaħħu l-istazzjonijiet tagħna. Sena ilu kien ħareġ survey fejn il-One u Net kienu rebħu parti kull wieħed, 6 xhur ilu Net Television ġi l-ewwel stazzjon mingħajr l-ebda diffikultà, darba issa bqajna l-ewwel stazzjon imma wkoll issa żidna id-distaq u allura Net Television huwa l-iktar stazzjon privat segwit f'Malta. U dan huwa kollu xogħol ta' strateġija li għandna ta' ħaddiema li jaħdmu ħafna u minn hawn nixtieq ħafna nirringrazzjahom ta' kull min jinvesti f'Net Television u anki fir-radio tagħna għax fl-aħħar mill-aħħar aħna ngħixu fuq min jinvesti magħna, imma wkoll l-ikbar grazzi li rid nagħti huwa lit-telespettaturi u lis-semmija tagħna. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar dawn huma n-nies li seguna, li saħħuna u aħna ovvjament nippruvaw kemm jista' jkun nagħtu programmi illi jkunu jixtiequ jaraw. U jidher illi dan hu r-riżultat li għandna, dan hu riżultat allura li jista' jtina iktar motivazzjoni biex naħdmu iktar ħalli darba oħra nibqgħu nsaħħu fis-surveys tagħna. Intant mill-istħarriġ joħorġu riżultati tajbin anke għal Net FM li żied l-udjenzi tiegħu minn 10% għal 11.5% fejn jidħol ir-radju l-istazzjon tal-Partit Laburista issa żelaq fit-tieni post u m'għadux l-aktar segwit.